Il-maġġoranza tal-istatwi li nsibu fil-knejjes tagħna nħadmu f'pajjiżna minn artisti Maltin u bi flus il-Maltin. Mhux l-istess jista' jingħata l-istatwa ta' Marija Bambina fl-Isla li waslet l-Isla madwar 400 sena ilu mill-ibħra Kroati. L-istess statwa fl-aħħar xhur għaddiet minn proċess ta' restawr li ma' proċess laħaq il-qofol tiegħu nhar is-Sibt li għadda f'ċerimonja li għaliha attendew mijiet fil-Bażilika tal-Isla. Tkellimna mal-moħ wara l-proġett ir-restawratriċi Valentina Lupo li rakkuntatilna l-istorja partikolari ta' Marija Bambina. L-istatwa eżattament ma nafux min għamilha minn fejn ġejja f'liema sena saret. Li nafu li din l-istatwa kienet tinstabet fil-baħar qrib il-Gżejjer tad-Dalmatika fejn Kroazja fejn kien għaddej bastiment kien hemm fuq dal-kaptan Awstrijaku. U jingħad li dan l-emaħ ġbija reliġjuża fil-baħar iddeċida li tal-aħħar jiġborha u jieħodha fil-bastiment tiegħu u jiddona fl-ewwel art reliġjuża Kristjana li jasal fiha. Inserta li fuq dan il-bastiment kien hemm żewġ Sengleani illi talbu lil dan il-kaptan biex din il-ġbija tant sabiħa tiġi donata lill-parroċċa ta' Senglea. U hekk ġara fl-1618. Din hija skont it-tradizzjoni, però tinstab ukoll miktuba din l-istorja f'manuskritt antik ħafna li jinsab ġewwa din il-parroċċa tal-Isla. Il-proċess ta' restawr involva ħafna xogħol u dedikazzjoni b'tim ta' nies kontinwament jaħdmu fuq il-proġett. Lupo tatna spjega ta' kif sar ix-xogħol. L-intervent bdejna l-ħabta ta' Marzu tas-sena l-oħra fejn l-ewwel nett aħna studjajna l-istatwa b'mod xjentifiku. L-istatwa ttieħdet ġo sptar privat fejn sarilha CT scan u sibna li din hija magħmula minn zokk sħiħ ta' siġra ta' tip ta' njam li jdulu lajmud. Sibna wkoll li l-istatwa wara dan il-proċess ta' studju li kienet miżbuha minn tal-inqas 4 darbiet. Kien hemm ukoll kissijiet ħoxnin ta' kulur fuq xara kif ukoll ħafna ġibs. Il-proċess involva ħafna nies. Wara l-qudiesa li saret apposta l-arċiprit tal-lokal f'diskors imqanqal u bidmuh f'għajnejh appella lil parruċċani kollha biex jibżgħu għall-istatwa tant tal-qalbhom anke wara li jitlaqu.